Caritas Malta, entità li la taħdem il-fuq minn 38 sena f'pajjiżna, inkluż ħidma ta' prevenzjoni fl-iskejjel ma' diversi studenti f'livelli varji. Din il-ġimgħa Caritas bdiet Caritas Fest b'wirja ta' tnedija mill-isbaħ fil-kulleġġ ta' San Mikel f'Santa Venera. Net News ħal kumment ta' Anna Mikallef li taħdem fih dan Caritas bħala uffiċjal għal prevenzjoni fejn tatna aktar dettalji dwar din l-attività. L-ewwel darba din is-sena ħasbet li tiġbor l-iskejl kollha kemm primarji, sekondarji, junior college u MCAS kemm tal-Istat, tal-Knisja u indipendenti li tul din il-ġimgħa li qed insejħula Caritas Fest ser ngħaddu messaġġ pożittiv lill-istudenti to live life naturally high. U x'inhu huma dawn il-highs? Il-highs jiġu diversi metodi apparti l-isports ukoll għandhom il-ħin liberu tagħhom, allura importanti wkoll kif iqattaw il-ħin liberu tagħhom li jafu jgħixu iż-żożija tagħhom. Josef Paċ, koordinatura s-servizzi fil-Caritas, jispjega magħna l-għanijiet li għandhom jintlaħqu din il-ġimgħa permezz ta' Caritas Fest. B'din il-Caritas Fest aħna nixtiequ waslu messaġġ importanti ħafna illi għalkemm jeżistu t-tentazzjonijiet, għalkemm jeżistu d-diffikultajiet jew anke challenges fil-ħajja taż-żgħażagħ, però hemm ukoll opportunitajiet fejn il-pjaċir li huwa bżonn bażiku uman dan nistgħu nilħuh xorta. Allura proprju aħna ippuxjajna biex il-Caritas Fest proprju tmexxi dan il-messaġġ importanti ħafna illi isma' hemm barra aħna nistgħu nieħdu gost, aħna nistgħu nieħdu pjaċir, però mhux inweġġaw lilna nfusna u anka lill-oħrajn. Fil-kummenti li ngħatajna kompli joħroġ biċ-ċar kif Caritas Malta għandha ħafna l-qalba l-iżvilupp holistiku taż-żgħażagħ u għalhekk hija kommessa li tibqa' timpenja u taġġorna ruħha skont il-ħtiġijiet kurrenti tal-lum il-ġurnata. James Aronellu, Net News.